Il-Partit Nazzjonista qed ikompli jsegwi mill-qrib l-iżviluppi fis-settur bankarju anke fid-dawl tat-tibdil li qed iġġib magħha l-intelligenza artifiċjali. U kien fid-dawl ta' dan kollu li saret laqa mal-President tal-Unjoni tal-Ħaddiema tal-Banek, William Portelli, u rappreżentanti oħra tal-istess Union. Laqa ma' Bernard Grech illi fiha ddiskutew l-isfidi li qed jaffaċċjaw il-ħaddiema fil-banek u l-bżonn li jinħolqu opportunitajiet ġodda f'dan il-qasam, flimkien ma' sfidi oħra li qed jiffaċċja dan is-settur. Bernard Grech qal li fil-waqt li rridu nibqgħu ntejbu s-servizzi permezz tat-teknoloġija disponibbli, irrid jinstab bilanċ bejn dak li tista' toffri teknoloġija u l-kuntatt uman f'servizz bħalma hu dak bankarju. L-MUB li tagħmel xogħol kbir, xogħol tajjeb ħafna billi tirrappreżenta l-ħaddiema u tara l-interessi tal-ħaddiema u li dejjem rat illi jkompli jikber is-settur fl-istess ħin tkun qed tħares l-interessi tal-ħaddiema. Iddiskutejna wkoll l-acquisition tal-bank tal-HSBC, allura anka tkellimna internament u mod privat fuq dak, illi qiegħed jiġri għaliex aħna bħala partit qegħdin insegwu mill-qrib u allura nkun qegħdin nitkellmu wkoll f'dan is-sens fuq l-importanza li allura pajjiżna jkollu bank b'saħħtu, bank ta' reputazzjoni tajba, bank li jkompli jsaħħaħ is-sistema bankarja f'pajjiżna. Il-President tal-MUB, William Portelli, spjega kif fil-waqt li l-pajjiż qed jara żvilupp drastiku dan jista' jfisser li wieħed jieħodha bħala opportunità biex is-settur bankarju jimxi l qudiem. Kemm importanti li naraw li s-settur jikber. F'dak il-kontest allura bil-fors aħna rridu ninsistu li dak kollu li jiġri anke l-attività li għaddejja bħalissa għandhom nieħdu l-opportunità li għandu ovvjament naraw li l-opportunitajiet jiġu ma dak kollu li qed jiġri bħalissa għaliex is-settur dak huwa l-livell tiegħu, is-settur Malti huwa b'saħħtu bankarju u finanzjarju, il-ħaddiema huma trenjati tajjeb u allura aħna naraw biss li għandu jkun pożittiv mhux negattiv. Il-Partit Nazzjonista kommess li jkompli jsegwi mill-qrib dak li qed jiġri fil-qasam bankarju f'Malta kemm minħabba l-importanza tas-settur finanzjarju u bankarju f'pajjiżna kif ukoll biex ikun ċert li ħaddiema f'dan il-qasam ikollhom is-salvagwardji kollha possibbli għax-xogħol tagħhom. Matul din il-laqgħa kienu preżenti wkoll ix-Shadow Ministers Graham Bencini u Jerome Carbonecilia u l-kandidata f'isem il-Partit Nazzjonista Marilena Gawci.